Permezz ta' din il-bidla se jkun ifisser li nkomplu nissimplifikaw il-proċessi li taħdem bihom Identity Malta. Ifisser li fil-waqt li qabel ħaddim ikun ha il-biometrics u mbagħad irid joqgħod jistenna sanka xarejn biex jonħarġlu l-permess, b'din il-bidla se jkun ifisser li minn nhar it-tnejn li ġej ħaddim jieħu l-biometrics tiegħu u mill-binja ta' Identity Malta joħroġ permess temporanju u li bih ikun jista' jaħdem permezz ta' dak id-dokument dakinhar jew l-għada stess. Din il-miżura tindirizza parti mill-problema jiena naħseb illi ħafna aziendi ħajbenefikaw minnha. Il-Kamra prima faċe tilqa din il-proposta jidher li ħad tissimplifika l-proċessi tal-applikazzjoni għall-employers Malti fejn tħol ħaddiem barranin li qed japplikaw minn barra. Nisperaw li din is-sistema mbagħad tiġi wkoll estiża għal dawk il-ħaddiema li qegħdin diġà preżentement f'Malta, x'ovvjament hemm ixhus dak ir-rigward, inkompli ngħid inżid ukoll li nilqgħu il-miżura rigwardanti il-launch ta' online portal ukoll għal ħaddiema minn pajjiżi terzi, tidher li ħadkun miżura interessanti ħafna speċjal fejn tkun tracking system għall-employers biex ikunu jafu fejn waslu l-applikazzjonijiet tagħhom. Huwa aspett li jekk vera jkun hemm il-bżonn ta' ċerta kategorija ta' ħaddiem huwa tajjeb li jkun hemm proċess li jiffaċilita u li jagħmel li l-proċess jiġi indirizzat kemm jista' jkun malajr bekk ikun ta' benefiċċju sija għal min iħaddem u sija għal min irid jagħmel dak ix-xogħol partikolari. Le ċertament ġie okkażjoni tilqa' soddisfazzjon dil-miżura. Konna aħna wkoll adamanti li jsir xi ħadd dar rigward, din miżura toħol fis-seħħ fl-immedjat. Għadda sant ħadd ħassolvi ħafna issues li kienu qed jinqalgħu ma' ħaddiema li huma membri tagħna wkoll fir-rigward jekk ma jistgħux jaħdmu jew le. Din għandha tajn il-partijiet kollha kemm in-naħa tal-ħaddiem, kemm in-naħa tal-employers u s-setturi kollha ħajgawdu u l-partijiet kollha ħajgawdu minn il-miżura.